Il-Panama mhuwiex pajjiż blacklisted mill-Kummissjoni Ewropea. Ikkonferma dan kelliem mal-Kummissarju tat-Tassazzjoni tal-Unjoni Ewropea li spjega kif l-Unjoni Ewropea għadha ma tagħmilx assessjar tal-pajjiżi. Dan fit-tweġiba bil-miktub għal mistoqsijiet ta' One News li fiha qal there is no EU level assessment. Illum il-Panama hija blacklisted minn 8 pajjiżi biss fost 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Li kienet għamlet il-Kummissjoni Ewropea f'Ġunju tas-sena li għaddiet kien li ġabret lista ta' dawk il-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li kienu blacklisted minn 10 pajjiżi jew iktar. Fil-komunikat uffiċjali tagħha dakinhar il-Kummissjoni Ewropea imkien ma qalet li dawn huma pajjiżi blacklisted minnha anke jekk fil-medja seta' kien irrappurtat hekk. Dakinhar il-Panama mlita f'din il-lista x'kienet blacklisted minn 11 il-pajjiż fost 28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Ta' min jinnota li l-lista li mhix blacklist kienet ippubblikata fi 17 ta' Ġunju 2015. Li jfisser wara li fit-2 ta' Ġunju l-Ministru Konrad Mizzi kien xtara l-kumpanija fil-Panama biex tkun parti mit-trust tal-familja tiegħu. Iżda minn dakinhar il-qudiem kien hemm iktar żviluppi bil-keliem tal-Kummissjoni Ewropea ikompli jikkonferma bil-miktub li l-pajjiżi li semmew il-Panama fuq il-blacklist komplew jonqsu. Meħdax il-pajjiż niżlu għal 8 dawn huma biss il-Bulgarija, il-Kroazja, il-Greċja, il-Latvja, il-Litwanja, il-Polonja, il-Portugal u Slovenja. Bekkat mill-ikbar ekonomiji fl-Ewropa fosthom il-Ġermanja, ir-Renju Unit, Franza u l-Italja ma poġġa lil Panama fil-blacklist tiegħu.